Minkejja dak li qalet Moody's, il-Ministeru tal-Finanzi fir-reazzjoni tiegħu baqa' jsostni li l-ekonomija qed tikber b'mod b'saħħtu, li l-finanzi tal-pajjiż qed jiġu konsolidati u ddefenda wkoll ir-rata tad-dejn ta' pajjiżna. Minkejja li Moody's qalet li tnaqqis f'dak li huwa tkabbir ekonomiku kien il-fattur ewlieni li wassala biex tirrevedi l-valuta tagħha ta' pajjiżna għal waħda negattiva, skont il-Gvern dan ġara minħabba l-kriżi ekonomika internazzjonali. Fl-istess ħin iżda l-Gvern ftaħa li qed jiffaċċja din il-kriżi b'suċċess. Il-Ministeru tal-Finanzi saħaq li l-impenn tal-Gvern se jkun dak li jibqa' miexi fil-linja ekonomika u finanzjarja li jinsab miexi fuqha bħalissa. Intqal li l-Gvern se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet tajba fl-interess tal-ekonomija, tal-finanzi pubbliċi u tal-kompetittività. L-Alternattiva Demokratika min-naħa tagħha fi stqarrija iwrid tħassib għad-deċiżjoni ta' Moody's u appellat biex l-infiq u dħul tal-Gvern ikun wieħed sostenibbli.